Wara d-dibattitu tal-Kamra għan negozji żaru medji mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg ġie ffaċċjat bil-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Hawnhekk One News taqsih dwar id-diversi żbalji illi ħarġu mill-proposti tal-Programm Elettorali Nazzjonalista, dak ta' diskrepanza ta' 100 miljun euro dwar l-hekk imsejħa pompa tal-petrol fil-Mediterran li kien ippreżenta hu stess. Iżda Borg assolutament ma riċi wieġeb u biex jipprova jevita l-mistoqsijiet tagħna għalilna li minflok se jibatilna email. Tista' tgħidilna l-imċifra tajba Dr. Borg? Ma tridx twieġeb. Grazzi, tkellimna. Ma tkellimniex Dr. Borg, ma tlix it-tweġiba però. Se nibatlek email. Se tibgħat li email Dr. Borg. Ek se tweġibni Dr. Borg se tibgħat li email. Din mhix l-ewwel darba li Borg evita li wieġeb dan il-mod, hekk kif konferenza tal-aħbarijiet preċedenti kien bagħat lill-midja indipendenti għand l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista wara li ġie mistoqsi dwar il-costings tal-proposti tiegħu. Sa dan it-tant ukoll ġie mistoqsi dwar il-fatt li fil-programm elettorali tiegħu hemm proposta għal sistema ta' Rapid Mass Transport iżda mingħajr ebda dettalji lanqas biss il-lokalitajiet minn fejn din suppost se tkun qed tgħaddi. Elix Borg qal li għandu l-istudji lesti, iżda semmelhom pubbliċi biss jekk il-poplu jagħtih il-fiduċja fil-gvern. Borg, insellimlek, ħansaqsik ftit dwar il-proposta tal-Rapid Mass Transport li deret fil-manifest il-bieraħ. Ma semmewx il-postijiet minn fejn se tgħaddi. Għalfejn dan, hemm pjan tal-post. Pjan ġifieri l-istudju huwa lest, ġifieri dan mhux qed ngħidu li ħanibdew l-istudji bħalma tiegħed ħadd ieħor jagħmel 5 snin studji, aħna qed ngħidu l-istudji lest, ovvjament dawn kif ovvjament jekk il-popletina l-fiduċja li nitilgħu fil-gvern aħna nippubblikawhom der and then. Mit-tweġiba tiegħu jidher ċar li Borg qed jitlob lill-elettorat biex jafdaħ bit-tmexxija tal-pajjiż mingħajr ma jgħidlu x'inhuma mqar id-dettalji bażiċi tal-proġetti li qed jipproponi.